L-Awtorità Maltija tal-Logħob l-MGA appuntat lil Adrian Hillman biex jaħdem fuq ir-reputazzjoni tal-istess awtorità dan meta bħalissa Hillman huwa suġġett ta' inkjesta maġisterjali dwar ħasil ta' flus. Sorsi qrib l-Awtorità Maltija tal-Logħob ikkonfermaw mat-Times of Malta li Hillman ilu jagħmel dan ix-xogħol fl-Awtorità tal-Gvern għal dawn l-aħħar sentej b'riżultat ta' ordni diretta mogħtija fuq l-istruzzjonijiet tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Dan ġie konfermat aktar kmieni din il-ġimgħa permezz tal-Gazzetta tal-Gvern fejn ġew żvelati d-dettalji dwar l-ordni diretta lil Adrian Hillman. Skont il-pubblikazzjoni tal-Gvern, Adrian Hillman, l-eks direttur maniġerjali ta' Allied Newspapers, qed jitħallas 48,000 euro fis-sena mill-fondi pubbliċi biex jagħti l-konsulenza dwar il-Gaming Authority għal servizzi ta' komunikazzjoni, ta' strateġija, reputazzjoni u relazzjonijiet pubbliċi. Sorsi mill-qalba tal-awtorità qalu lit-Times li Adrian Hillman rari jidher fl-awtorità u m'għandu l-ebda uffiċċju. U ma qalu wkoll li Adrian Hillman ilu jgħix fl-Istati Uniti għal perjodu twil ta' żmien u nsistew li jekk Hillman jaħdem għall-MGA qed jagħmel dan mill-bogħod. Mistoqsi jiddikjara kif l-MGA tistenna li tmexxi reputazzjoni tagħha permezz tas-servizzi ta' persuna li qed jaffaċċja akkużi ta' ħasil tal-flus. Kelliem għall-MGA ma weġibx. Minflok, il-kelliem ikkonferma li Hillman qiegħed qatta ħafna ħin tiegħu barra l-pajjiż. Adrian Hillman kien irreżenja mill-kariga tiegħu bħala direttur maniġerjali ta' Allied Newspapers, pubblikaturi ta' Times of Malta, ftit wara li jismu inkixef fl-iskandlu tal-Panama Papers. Dokumenti wrew li Hillman kellu kumpaniji segreti fil-British Virgin Islands, simili għal dawk stabiliti fil-Panama minn Brian Tonna ta' Nexia BT. Eventwalment ġew svelati allegazzjonijiet dwar transazzjonijiet ta' madwar 650,000 euro li għaddew bejn il-kontijiet bankarji segreti ta' Hillman u dawk assoċjati ma' Keith Kembri u Conrad Mizzi.